Min irid li ssir elezzjoni għall-kap u min irid li Delija jibqa' fit-tmun. Min iddispjaċut bil-vot ta' sfiduċja mid-deputati nazzjonalisti f'Delija u min daħaq l-istamperija determinat sabiex jisfiduċja lill-kap. Din kienet l-atmosfera barra id-dar ċentrali e kif aktar minn 80 membru tal-Eżekuttiv daħlu għall-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista Mario Gallia li għadu lejali lejn il-kap akkuża lid-deputati li sfiduċjaw lill-kap bit-tfixkil. Inti jiddispjaċik li dawn qegħdin jagħmlu ħsara lill-partitu lill-kap? Jiddispjaċini iva. Deputati qegħdin jgħidu li qed jaħdmu l-interess tal-partit, inti taqbel ma'? Hemm interpretazzjoni kif taħdem l-interess tal-partit. Neħħu l-kap. L-Adrian. L-interess tal-partit. Naħseb interess tat-tfixkil u biex jagħmlu ħsara lill-partit. Gallia semma lill-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil u akkużah li hu beda bil-bsatem fir-roti lejn Adrian Delija. Mara t-tesserati, tal-aħħu t-tesserati minkejja li kien hemm kap illi kien proċess ivvizzjat għax dak iż-żmien l-ex kap Dr. Simon Busuttil qal li randu jerġa' jikkonsidra l-pożizzjoni tiegħu ġie naħseb il-proċess kien ivvanzjat, beda ivvizzjat, beda b'iżvantaġġ. Gallia ddikjara li m'għandix issir tellieqa oħra għal kap nazzjonalista. Lawrence Gonzi told Times of Malta. Tal-opinjoni tiegħu. No, jimma assolutament ma naqbilx. Ma solvix il-problemi ma leadership contest li għu ma solvix dejjem immorru għal ħaġa ġdida, ngħidu li din se solvi il-problemi ma jerġgħu jaqalgħu wara. Min-naħa l-oħra, id-deputat li ħadem bisħieħ biex Delija sar kap iddikjara li rrid tellieqa oħra. Għandu jkun hemm leadership race? Iva. Herman Schiavone li kien wieħed leali lejn Adrian Delija ġimgħa ilu sfiduċjah f'dak li qed jitqies qatt ta' tradiment. Kont wieħed leali lejn Adrian Delija, x'bidlek li ma tibqax tappoġġjah it-tmexxija tiegħu? Jiena leali Leali u sfiduċjajtu. Purtax jiena. Andre Grek, membru tal-Eżekuttiv leali lejn Adrian Delija, tkellem dwar id-dispjaċir tiegħu wara li ġimgħa ilu kien iddikjara li għandhom jittieħdu passi fil-konfront tad-deputati li sfiduċjaw lill-kap nazzjonalista. Dispjaċuti ma bla ġir ta' dawn Iva, dispjaċut ħafna naħseb jiena atteġġament li mhuwiex aċċettat, il-Partit Nazzjonalista għandu l-istrutturi tiegħu. Rajna li 17 il-membru tal-partit iddeċidew li jieħdu id-deċiżjoni ta' kulħadd f'idejhom. Akkużhom ukoll li mhux jaċċettaw il-verdett demokratiku. Wara li inti ma rnexxilekx terbaħ b'20,000, ma rnexxilekx terbaħ minn forum ta' 1500, ovvjament provajt terbaħ forum ta' 16 persuna. Grek fakkar x'ġara fi żmien Lawrence Gonzi. Ma nistax ninsew li fl-2013 meta Franco De Bono ivvota kontra il-gvern ta' Lawrence Gonzi, il-partit kien ħad deċiżjoni li ma jħalluhx jikkontesta l-elezzjoni ta' wara u nippretendi li jkun hawn kontinwità. Intant spikka l-kumment ta' Teris Komodini Kakija. Illum f'din il-laqa hemm min irid li tittieħed azzjoni fil-konfront tagħkom, x'ħad tkun ir-reazzjoni tiegħek? Ir-reazzjoni tagħna hija waħda l-Partit Nazzjonalista dejjem fit-tex laqda u se jkompli fit-tex laqda.